Dun Mikiel Attard sirt nafu ftit qabel ma dħalt is-Seminarju ta' Għawdex. Kienu ġabruna irtir dawk li konna ħanidħlu is-Seminarju Maġġuri fl-1990. Ftit qabel ma kien ġie l-Papa Giovanni Paolo II Malta u kienu għamlulna irtir għal dawk li ħajtlu s-Seminarju ġewwa Jinsilem. Kont smajt bih, però qatt ma kont iltqajt miegħu. U ħalli l-impatt kbir. Meta rajtu l-ewwel ħaġa li qed hija dan huwa bniedem Alla. U impressjonawni wkoll li l-ħsieb qasir li jagħmel għaluna li kien id-direttur spiritwali tas-Seminarju li kien juża dawk li iktar il-qoddim konna nsejħulhom il-flashes, firri huma ħsibijiet osra, xi kultant b'ċertu sayings osra bl-Ingliż, però li iġalluk tiddixxerni, iġalluk taħseb. U kien hemmhekk li sirt nafu. Bat eventwalment ma li dħalt is-Seminarju f'Settembru tad-90, 1990, kienu li mexxa il-proċess magħna u l-ewwel laqgħa tiegħu magħna li konna dħalna dak iż-żmien kien tagħna Santa Żejra b'ċertu regoli spiritwali għas-seminaristi. U kien jgħidilna kif għandha tkun l-imġiba tagħna, ma speċjali l-imġiba spiritwali tagħna fis-Seminarju. Kull nhar ta' tnejn kien jagħmlilna qudiesa fis-Seminarju u għalina kien ikun moment sabiħ li filgħaxija qabel l-ikel ta' filgħaxija kienet issir il-qudiesa u hemmhekk konna ninnotaw li Dun Mikiel mhux biss kien iqaddes il-qudiesa, ma kien iqaddes lilna fl-istess ħin. Impressjonanti kull moment li iżomm għajnejh magħluqin f'ħafna momenti tal-qudiesa, xi kultant anki kien ikun qisu f'estasi għajnejh ipetbtu. U moment partikolari tal-qudiesa li kien jolqotni ħafna kien fil-moment tal-ħaruf Talla, x'kien kien itella l-ostja. Qabel ma jgħid dan u l-ħaruf Talla kien jgħid dan u Ġesu. U dik li kienet impressjonani immens għax x'in jgħid dan u Ġesu f'Dun Mikiel kont nara wkoll lil Ġesu dak il-moment. Ma nafx għaliex imma hija ħaġa li jibqajt nagħmel hawnhekk ukoll waqt il-qudiesa u niftakar fih ta' kuljum għaliex qabel ngħid dan u l-ħaruf Talla ngħid dan u Ġesu u jfakkarni kemm kien laqatni Dun Mikiel Attard. Kien jakkumpanjana, kellu ċans għalina. Kull min ikun għaddej f'xi moment diffiċli, nkellmu Dun Mikiel. Jekk kienet tiġi xi ħaġa s-Seminarju, għalina kien Dun Mikiel Attard. Kien lesti jismana, ħafna paċenzja, ħafna sakrifiċċju, jisma', jiddedika ħafna ħin għas-seminaristi. Kien jiġi f'ċertu momenti, ma kienx ikollu ċans joqgħod il-ġurnata kollha, però kien jiddedika iva l-ħin. Tal-inqas darba fil-ġimgħa kien ikollna ċans niltaqgħu miegħu b'mod privat. Min jażel biex iqer, min għal xi direzzjoni spiritwali. U kont ninnota wkoll li anki fis-Seminarju kienu jiġu n-nies ifittxuh. Allura kien ikollu kamra partikolari anke jitlu n-nies li hu b'ċertu privatezza kien iżommhom fejn hemm eżatt fid-daħla kellu kamra li ħreb il-kappella tas-Seminarju biex ma jfixkilx, ma jfixkel lil ħadd u kien jisma'. U mbagħad il-kliem tiegħu kien kliem mitlu debb għaliex kull kelma wieħed kien ikun jaf li għal-ġid tiegħu. U il-mod kif kien jitkellem b'mod ċar, sempliċi, il-kliem mingħajr ħafna ajat imma kliem li ġarek tirrifletti. Dun Mikiel ħaġa partikolari kienet li
lejn it-tmiem ta' tmenijiet u matul id-disejnijiet jiġifieri żmien li kont jien is-seminarju ta' kull sena kien jagħmel vjaġġ missjonarju mal-grupp missjonarju Għawdex, mal-Mission Fund ukoll, ma' speċjali għal-qalbu kellu l-missjoni. U ħaġa li malli jmur il-missjoni kien iħalli l-leħja tikber sa jum il-missjoni, sa Ottubru. U x'malli tgħaddi il-ħadd il-ġurnata missjonarja kien qaxxar il-leħja. Għall-aħħar kien dik id-daqna kienet tkun daqna bajda, kien qisu wieħed minn dawk il-patrijiet il-missjonarji li għana kien joqgħodna ħafna. U trid ma tridx mill-aspett fiżiku tidħol għall-aspett spiritwali. U lilna kien nissel fina ħafna eżempju l-imħabba l-missjoni nista' ngħid li dak iż-żmien li morna ħafna l-esperjenza missjonarju fis-sena barra, Father Raymond, Portelli, Father Alex Kawki, Michael Gallia, jiena, kellna wkoll konna fermajna grupp missjonarji ta' seminaristi li kien attiv ħafna, konna nagħmlu ħafna attivitajiet fis-seminarju minuri, kollox minħabba fih. Nista' ngħid li hu iddireġina l-imħabba wkoll lejn il-Knisja fl-Amerika Latina għalkemm hu qatt ma kien mar hemmhekk. U nista' ngħid li jiena bħala missjonarju jiena frott ta' Dun Mikiel Attard għax kien hu li nissel fiha l-imħabba lejn il-Gwatemala għaliex beda billi qalli li kien hemm missjonarju Għawdex minn Nadur Franġiskan Pietru Paul Mejla li kien jgħid il-Gwatemala u qalli mur miegħu qalli u waqbad ipprova jilħaq iċ-ċinglu tiegħu. Qalli u m'intix ħatilħu. U kellu l-fuq minn 60 sena dan il-missjonarju. U indunajt x'rid ifisser Dun Mikiel għax Dun Pietru Paul Mejla kien qaddis ieħor li missjonarju kbir li dedika ħajtu wkoll fil-missjoni u nista' ngħid li l-eżempju tiegħu wkoll għal fija l-imħabba għal-missjoni għalhekk sa ċertu punt nista' ngħid li ġejt il-Gwatemala grazzi għal Dun Mikiel Attard matul is-sena barra kien iżomm il-kuntatt u nista' ngħid li hu għenni ħafna spiritwalment biex nibqa' inħobb il-missjoni. Nissel fina seminarju b'qalb missjonarju. Dakinhar li il-ħadd Assis, l-ordinazzjoni ta' Assis. Dakinhar ġrew żewġ affarijiet f'ħajti. L-ewwel nett inqatlet missjonarja Għawdeċija mir-Rabat. Sister Marcellina jew Antonietta kif konna nafuha Tabone, dakinhar stess mill-parroċċja tiegħi, parroċċja tal-Katedral u kont qed norna Assis u kienet inqatlet fil-Pakistan għalija hija mara qaddisa oħra. Kont nafha wkoll u minn Tagarit, familja li għandha mħabba kbira lejn il-missjoni u familja li tat l-ulida kollha mod partikolari għall-Knisja. U l-ħaġa oħra li dakinhar stess għalluli l-familjari ta' Dun Mikiel għax kien diġà marit jekk xtaqx immur nara l-Dun Mikiel. U jien mill-ewwel qed iwa mmur. La tawni din l-opportunità l-familjari kontinni ma naraħ fuq sena. ċempluli u mort, ħadni missieri, tħalt jiena waħdi fil-kamra fejn kien qiegħed fuq is-sodda, qam minn fuq is-sodda u niżel arkub tejħ qudiemi. U qalli Don Anton tin il-barka tiegħek. U jiena kważi bdejt nibki. Infxilt x'għandi nagħmel. U ħassejt li kellha tkun bil-kontra. Imma beda jafas li jidejja qalli berikni. U jien dak il-moment
poġġejt idi fuq u bariktu. Qatt ma rġajt rajtu. Però għalija kienet dak il-moment, l-aħħar moment li rajtu jum l-ordinazzjoni tiegħi fil-1997. Kien moment għalija ta' grazzja. Ta' grazzja li l-aħħar ħaġa li kelli nagħmel nagħti l-barka lil Dun Mikiel Attard. Dun Mikiel kien jistedinni darba fix-xahar biex immur miegħu bil-karozza fil-weekends għax konna noħorġu għall-pastorali jew id-dar insomma, u kien jgħidli ejja nieħdok miegħi għall-laqgħat għalli kien jgħidli għaliex because you are my clown. Inti kapaċi ddaħħaq in-nies. Kien jaran is-seminarju, konna xi kultant noħorġu mir-rutina, nagħmlu ċertu logħbejn is-seminaristi biex inkissru r-rutina. U kien jitħaq kellu daħqa tant partikolari li mbagħad kien jgħidli jisma' għandi l-laqgħa tal-ġim kemm nixtieq li tiġi tagħmlilna daqsxejn mill-attivitajiet tiegħek. U kien joħodni kont imur bil-karozza miegħu, il-laqgħat tal-ġim talb, wara l-moment ta' talb kont nivvintalhom xi affarijiet u l-istess kien kif ngħidu kien joxa bid-daħq. Dak id-daħq li mbagħad xi nkunu sejrin lura kien jgħidli isma' grazzi għamiltilna moment sabiħ għalli kemm għandna bżonn momenti bħal dawn. U dom xi sentejn kien jiġi għalija u jgħaddi għalija Dun Mikiel sakemm saħħtu kienet mhux ħażin. Għalija kien moment partikolari dak li kien Dun Mikiel. U ħaġa oħra niftakar mbagħad kienet il-momenti diffiċli tiegħu, anke biex jitkellem, eventwalment beda ibati anki b'ċertu tip ta' depression li minkejja dal-moment tan diffiċli kien għaddej ma' moment ta' depressjoni, però nista' ngħid li kien moment li lilu għenutu jkun nara qdusija f'din il-ħaġa, f'din is-sitwazzjoni diffiċli, tan diffiċli f'ħajtu għaliex għaraf iżomm il-kuraġġ u jibqa' jaqdi minkejja dbatija, minkejja dik id-diffikultajiet kbar biex anki jikkomunika. Ġar momenti kien li laqlaq ħafna, maħabba marda anki tal-Parkinson, li eventwalment mbagħad iktar kienet diffiċli f'ħajtu. Però ħajtu mbagħad f'għajnejh bil-mod kif jitkellem kont nara ħafna dik il-qdusija. Dawk kienu l-momenti li niftakar jiena. Dun Mikiel Attard għaraf jgħix il-qdusija saċerdotali, kellu frażi sabiħa, it's costly either way. It's costly either way. Tagħmel it-tajjeb jew tagħmel il-ħażin. X'għandek tagħmel? It's costly. Firri ħafna drabi hemm dik ċertu tagħmel sforz. Imma l-iktar sforz huwa biex tagħmel it-tajjeb. Dun Mikiel għaraf jgħix is-sagrifiċċju, tbatija. Matul iż-żmien li għamilt is-seminarju minn 1997 kien hemm dawk il-momenti ta' diffikultà, dawk il-momenti li u marat, ċertu momenti ta' mart. Mbagħad bdew isiru inqas jekk min isir żbar minn 1995 il-qudiem il-preżenza tiegħu bdiet tonqos is-seminarju. U sakemm eventwalment ċertu diqa ħalla is-seminarju ta' Għawdex. Eventwalment mbagħad daħal fl-aħħar sena tagħna is-seminarju Don Alex Refalo. Jibqa' eżempju fejn fil-momenti li aħna konna s-seminarju li jenna biex inħobbu l-ewwel il-Kristu, inħobbu l-missjoni, inħobbu l-Knisja, inħobbu l-għotja u s-sejħa tagħna. Aħna nistgħu ngħidu s-seminaristi li konna miegħu aħna ulied ukoll Dun Mikiel Attard.